Il-qagħda tal-Prim Ministru Joseph Muscat qed titjieb wara li fil-lejl ta' bejn il-Ħadd u Tnejn iddaħħal l-isptar isofri minn uġigħ f'għajnejh it-tnejn. Il-Prim Ministru nżamm l-osservazzjoni għal 4 sigħat u nbagħat lura d-dar għalkemm kien ordnat ftit jiem ta' mistrieħ. Ma kienx biss il-Prim Ministru li ddaħħal l-isptar. Aktar minn 40 persuna li kienu preżenti għall-attività politika taħt it-tinda fiż-Żurrieq iddaħħlu l-isptar ibatu minn sintomi simili. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali u għaddejja investigazzjoni tal-Pulizija. Il-Partit Laburista awgura fejqan ta' malajr il-Prim Ministru Joseph Muscat u lil oħrajn li spiċċaw bi problemi f'għajnejhom waqt l-istess attività. Il-Partit Laburista qal li qed isegwi mill-viċin x'seta' wassal għal din is-sitwazzjoni. L-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia esprima s-solidarjetà tiegħu u awgura fejqan ta' malajr il-Prim Ministru, Ministri, Segretarji Parlamentari, Membri Parlamentari kif ukoll il dawk iċ-ċittadini li ġew milquta mill-inċident. Anke l-Partit Nazzjonalista għamel awguri simili.